Kienu diversi drabi f'dawn il-jiem li fihom il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem pubblikament dwar l-Enemalta u l-ħaddiema tagħha. Il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja bil-pjan tiegħu li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma ikun qed jissalvagwardja lill-Korporazzjoni Enemalta u l-impjieg tal-ħaddiema tagħha. L-erba' flaxija Joseph Muscat iltaqa' mal-ħaddiema tal-Enemalta biex jiddiskuti l-futur ta' din l-entità u tal-ħaddiema tagħha. F'kummenti li taw lil One News, l-impjegati tal-Enemalta iddeskrivew il-laqgħa bħala waħda pożittiva. Li ħareġ minn dilha huwa punt kruċjali l-job security. Aħna dik li ridna aħna li aħna naħdmu rridu la rridu benefiċċju ma xejn. Aħna l-importanti nibqgħu naħdmu, ovvjament u l-job tagħna jkun secure. Tajjeb għalina sarħanna moħħna hu. Tkellmu ħafna minn nies, ġifieri kulħadd għamel mistoqsijiet tiegħu u kulħadd tagħna risposta ġifieri l-kulħadd. Ejja, sodisfat ħafna. Assigurali li l-ġob tiegħi sikuru. Għamilna l-mistoqsijiet tagħna u ġibna l-kull mistoqsija li għamilna. Sodisfat, jien personali sodisfat. Li saqsajni ġibna kollox u serraħna t-tar moħna mill-li kellna qatt qabel. Uħud mill-ħaddiema rrimarkaw li fl-aħħar snin l-Enemalta u l-ħaddiema tagħha kienu minsija. Jien naħdem 25 sena l-Enemalta. L-Enemalta ħatma ta' kasa. L-Enemalta kienet entità li kulħadd telaqa. U nħossni kuntenta li hawn xi ħadd li ħaseb fina l-ħaddiema. Kienet laqa importanti ħafna, naħseb il-ħaddiema tal-Enemalta llum neħew id-dubi li kellhom għax kellhom iċ-ċans li l-mistoqsijiet li resqu lil Joseph Muscat kellhom iċ-ċans li jiġu mwieġba. U naħseb li kulħadd ħareġ kuntent minna din laqa. Tidher li kienet pożittiva ħafna. Serraħ ħafna l-irjus, kien hawn minn kien qed naqra xettiku imma naħseb tidher li kienet pożittiva ħafna u għandna rasna mistrieħa ħafna wkoll. Kommenti pożittivi kemm rigward sigurtà ta' xogħol u sigurtà ta' power station biex taħdem arja nadifa. Uħud mill-ħaddiema qalu li kien hemm ukoll għajdut intis biex ibeżża lil ħaddiema. Ilu jispjegana pubblikament x'se jsir minna bħala ħaddiema u llum kompla jikkonferma li ħajżomm minna l-impjieg snin li ġejjin u għalinna wkoll bi proposti fejn aħna nistgħu noperaw ukoll fl-istess korporazzjoni. Ħriġna ħafna ħjar milli dħalna. Għax sfortunatament fil-korporazzjoni kien hemm rumors minn xi nies partikolari illi bdew ibeżżaw lilna bħala ħaddiema u jgħidulna li forsi m'hemmx kjarezza biżżejjed fuq dak li kien qed jingħad pubblikament. Illum iċċaranna ħafna minn dawn il-punti u serħinna moħħna illi minn issa l qudiem ħanibqgħu naħdmu l-Enemalta. Joseph Muscat sarraħ mhux li biss huma naħseb l-1500 familja illi jekk ħajkun hawn fil-gvern nebda persuna minnha ma ħad titlef il-ġob tax-xogħol tagħha. Anzi, ħajkattar il-xogħol.